Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Matul il-jiem tal-Karnival li għadu kif għadda kienu aktar minn 60,300 ruħi li qasmu bejn Malta u Għawdex, total ta' 355 vjaġġ. Il-ġimgħa u s-sibt kienu l-aktar jinbiżla għal Go Channel. Fil-fatt, skont ċifri li kiseb One News nar il-ġimgħa li għadda qasmu kważi 13,900 persuna. Fil-waqt li s-sibt lat ta' nies li vjaġġaw qabes 12,300. Dawn in-numri huma viċin ħafna tal-aħħar Karnival illi sar fl-2020 qabel ma faqet il-pandemija. Fil-fatt, din is-sena qasmu kważi 99% ta' dawk li qasmu fl-aħħar Karnival qabel il-pandemija fl-2020. Iċ-ċifri juru wkoll li din is-sena kien hemm żieda ta' 6% meta mqabbel man-nies illi qasmu bejn iż-żewġ gżejjer fil-Karnival tal-2019. Dwar dawn in-numri, One News tkellem mal-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Awċija għat-Turiżmu l-GTA, Joe Muscat, li qal li d-domanda l-akkomodazzjoni fil-jiem tal-Karnival deret li kienet se tkun waħda qawwija sa minn ġimgħat qabel din il-festa ta' kuluri u ċelebrazzjonijiet. Is-Sur Muscat qal li l-assoċjazzjoni nnotat ukoll ċerti xejriet matul il-jiem tal-Karnival bil-jiem l-aktar popolari fost il-ġenerazzjoni żagħżugħa ikunu dawk tal-ġimgħa u s-sibt, meta jkollok numru ta' attivitajiet ta' divertiment u parties. Żied jgħid li anke familji Maltin qed ifittxu l-Karnival spontanju u popolari ta' Għawdex. Ovvjament fil-ġranet l-oħra nitkellmu mill-ġimgħa it-tnejn u t-tlieta tal-Karnival hemmhekk naraw pjuttost viżitaturi li jiġu mod speċjali minn Malta li huma ta' età iktar avanzata u dan sabiex igawdu il-Karnival li huwa iktar sinonimu l-Karnival spontanju li jsir fir-raħal tan-Nadu. Ovvjament dan l-influss ta' suq domestiku f'Għawdex jiġġenera attività ekonomika qawwija fil-Gżira Awċija mhux biss fis-settur tal-lukandi imma anke wkoll fi diversi setturi oħra bħal huma tal-catering u tal-entertainment.